Inselmilkom u nistedinkom għal 85 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Bil-Vanġelu tal-15 il-ħadd matul is-sena Ġesu jfakkarna li kull nisrani huwa mistieden jagħmel il-pellegrinaġġ minn Ġerusalemm għal Ġeriko. Għaliex fit-triq tal-ħajja, fil-pellegrinaġġ tal-ħajja, dejjem sejrin niltaqgħu ma' min hu inqas ix-xurtjat minna. Ġesu jagħtina l-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Quddiem dawk li huma inqas ix-xurtjati minna, Ġesu ifakkarna li nistgħu nieħdu żewġ atteġġamenti. Wieħed ta' indifferenza u l-ieħor li permezz tiegħu nidħlu fil-ħajja ta' dak li jkun u b'ħajjitna nagħmlu differenza għall-aħjar. Ġibu quddiem għajnejkom il-Vanġelu li sejrin nisimgħu. Ir-raġel li jaqa' f'idejn il-ħallelin u jitħalla nofsu mejjed fit-triq bejn Ġerusalem u Ġeriko, fit-triq tal-ħajja. Jgħaddi Qassis u Levita illi skont il-parabola ta' Ġesu l-atteġġament tagħhom kien wieħed ta' indifferenza assoluta. Ġesu jgħid għadda wieħed Qassis minn dik it-triq, raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. L-istess indifferenza illi tidher anki fil-Levita, illi meta wasal hemm raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. U l-atteġġament qawwi, kważi violenti mingħajr kliem ta' indifferenza assoluta għad-batija ta' dak ir-raġel. Mill-banda l-oħra, is-Samaritan għadu storiku tal-poplu il-Mażul, mhux talli jibqa' indifferenti, imma skont il-parabola wasal saħdeħ, tħassru, resaq lejh, dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabatomlu u bħalma nafu mill-istorja, mill-parabola, jieħdu l-lukanda biex is-sit jieħu ħsiebu. Mhux talli ma baqax indifferenti, ma talli waqaf u ħaħsieb lil dak li msejken. U l-atteġġament ta' Ġesu li ma jibqax għaddej quddiem il-miżerja tagħna. Ġesu ma jibqax indifferenti quddiem il-miżerja tagħna u jitlobna nagħmlu l-istess. Fil-pellegrinaġġ tal-ħajja sejrin nagħmlu aħna quddiem il-miskin, quddiem min hu inqas ix-xurtjat minna. Se nibqa' indifferenti jew se nagħmel differenza fil-ħajja ta' dak li jkun bl-atteġġament tiegħi. L-għażla bħal dejjem ifidejna. Inselmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.